Kompresatant, kina u jħet mil-kantanti marħu għal-ħatta maħuż mil-kantanti li vera jek, nuħu għos, u għanki naħseb il-Eurovision kinta għala kanzunetta fuq taħħa jek, tiftakruħ bil-frilli. Meħet najt, meħet najt? Renato! Natu għarħban il-Renato! Grazie Renato li għatmana. Grazie. Il-Marelli. Xina fuq il-tablet sift la kredit ratta. Għara, xina fuq il-tablet. Renato. Missiri, għatmana, missiri. Ma taċċi il-bidelu, sbiħan. Mela. Grazie li għak li ġejt. Jina, nixtieq nawgura lilkom kolla, il-kantanti, li għedna għonek. Thank you very much. Grazie li ġejtu għonek. Aktar ta' tħal ta' għom aktar kantanti. U Renato ħajb għamijax. Xasta' siħna għam mistoqsijiet. Renato ħajtu nafu li waktif miftuħ. Imma d-dina għakurzitajiet mux ta' s-soltu li. Sbaqbel kollox, però għabibdew. Min ħajja minn l-egli miħak ġoġo l-kamra? Dik. Ma kollox jikun ta' baronja. Għadġi suppost li l-li għazit. Dak biex iġi l-weekend. Mela, rato ħajkun miħaj. Għara, għamila maħħom issa, ħanħodlok il-mik, itfu il-mik, saġiet namlu għama kullħat. Aħna t-najdu, tantu mek ma' uddin il-kantanti, il-li tu forsi vera f-kompetizjoni kif għadna l-ewel, imma daw jihdu pieċir fl-imkien u kif għattilkom nar il-ġima u s-sift li ġej seħatuna pieċir akbar ġewa l-MCC. Mela, ħanel saqlaw, xedilkom 1-2-3 ħagbira kolla kemmitkom ekke, kitan u tanni ħagbira bil-Malti maħħom mela n-tafas, trassas, mux ħat-iddeja. Wieħed, tejt lita! Ipaw maħna, dal-waqt, ipaw